Internet b'xejn għal sena sħiħa lill-istudenti li jażlu jkomplu jistudjaw wara s-sekondarja, trasport pubbliku b'xejn lill-istudenti s-sena kollha u żieda fl-annual grant ta' 100 euro lill-istudenti kollha. Dawn huma uħud mill-proposti li jrid jimplementa l-Partit Laburista b'rabta mal-edukazzjoni għolja, ippreżentati fit-30 jum tal-kampanja elettorali Fl-MCAST. Proposti illi iħallu impatt dirett fuq il-but tal-istudenti għaliex Gvern Laburista jemmen illi s-sitwazzjoni finanzjarja diffiċli ta' familja m'għandix iżomm li żgħażagħ milli jissoktaw, jistudjaw. B'dan il-mod bl-internet sena għal bxejn u il-trasport pubbliku bxejn fil-verità qed inżidu l-istipendji. Qegħdin inżidu l-istipendji b'mod illi ngħinu lill-istudenti. Fl-aħħar nett kif qal il-Ministru lotja sa 850 euro biex dak li jkun jmur jagħmel esperjenza barra jitgħallem lingwa. U dik nixtieqha tkun isa appetizer għal min ikun irid jidħol għal xi Erasmus program, għal xi programm ta' exchange. Il-Prim Ministru fakkar kif dawn il-miżuri jingħaqdu maż-żieda fl-istipendji skont l-għoli tal-ħajja illi introduċa Gvern Laburista. Gvern illi ta' wkoll l-istipendju għall-ewwel darba lill-istudenti li jirrepetu sena u dawk maturi. Miżura li se tolqot ħafna mill-istudenti li b'mod spontanju nġabru madwar il-Prim Ministru Fl-MCAST hi li l-istudenti apprentisti jitħallsu tal-anqas il-paga minima għal perjodu li jagħmlu ta' apprentistat. Miżura li l-Ministru għall-Edukazzjoni Evris Bartolo saħaq li se jibbenefikaw minna anke l-istudenti ta' korsijiet fl-Università ta' Malta. Aħna rridu work-based learning, jiġifieri li inti kollok programm fuq il-post tax-xogħol, dan il-programm jistabbilixxi x'ħiliet se tiżviluppa u mbagħad ikollok evalwazzjoni minnaħa ta' min ħadmek jekk ilħaqx dawk il-ħiliet. B'dik l-istess template, dik l-istess framework irridu għall-università fl-internships u korsijiet differenti. Biex l-istudenti jissoktaw jistudjaw f'livell avvanzat, Gvern ġdid jixtieq idaħħal study leave għall-istudenti li jaħdmu full-time u fl-istess ħin ikunu qed jagħmlu kors akademiku fil-livell ta' masters u PhD. Fejn jidħol l-investiment fl-infrastruttura tal-istituzzjonijiet edukattivi, il-Partit Laburista jrid jiddedika allokazzjoni bla preċedent ta' fond ta' €1,000,000 euro biex l-akademiċi fl-università ikollhom il-fondi neċessarji għal proġetti ta' riċerka innovattiva. Meta tisma' ċertu fondi li jkunu available għal riċerka li lecturer li akademiku tagħtih 500-600,000 euro huwa naqra daħka fil-wiċċ fil-verità. U naħseb dan huwa ħajkun fond illi ħajkun qed jagħmel differenza enormi. Ħajkun qed jagħmel differenza enormi biex intellaw l-università għal grad illi imiss. Dan anka bil-għan li tingħata spinta lir-riċerka u l-iżvilupp ta' għodda diġitali innovattivi għall-użu tal-lingwa Maltija bħal ċekkjatur professjonali Malti. Gvern ġdid irid jixpruna l-Università ta' Malta biex tikkunsidra l-potenzjal ta' twinning ma' università barranija għal ħolqien ta' korsijiet veterinarji biex bekk l-istudenti ma jkollhomx għalfejn jagħmlu l-kors sħiħ barra minn Malta. Fil-waqt il-Prim Ministru fakkar fil-proġett infrastrutturali li għaddejn it-tħejjiet tiegħu fl-Università ta' Malta li se twassal ukoll għall-bini ta' parkett ġdid. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista wkoll mess illi ilesti il-kampus tal-MCAST. Biex l-MCAST kompli tħarret studenti fl-oqsma li jeħtieġu iktar ħaddiema, Gvern ġdid irid ifassal programmi b'kontenut eqreb ta' dak li tirrikjedi l-industrija tax-xogħol u tintroduċi korsijiet ġodda fosthom dak marittimu u ieħor l-amministrazzjoni ta' qdiet volontarji. Il-kandidata Nikita Zammita Lamango saħqet fuq il-bżonn li l-Gvern jaqgħad l-studenti mal-industrija tax-xogħol. Biex ikompli jħeġġeġ in-nies permezz ta' benefiċċji, permezz ta' skemi, permezz ta' strateġija nazzjonali biex dak li jkun ma jagħtax qalbu anke f'termini finanzjarji u qed naraw kif dan il-Gvern se jkompli jekk jingħata l-fiduċja tal-5 snin li ġejjin inkomplu nibnu fuq dak li bdejna, inħarsu l-qudiem mhux inħarsu lura.